Catherine u lilkom ta' TVM. Il-klabb beda mill-belt, ovvjament, għatem Manuel Sherrillum, Tony Dimek, Albert Kallus, Charles Vella li fuq il-television ngħidulu King, daw kollha kienu pionieri tal-klabb ġewwa l-belt. Mbagħad ovvjament inħass il-ħtieġa wkoll u bdew jiltaqgħu grupp ta' nies oħra ġewwa d-Dimples il-Mosta niftakar dak iż-żmien. Minn hemmhekk bdiet tikber iktar u bdew jiltaqgħu il-Melita ħal-Balzan. Fil-fatt l-owner Manuel Kassar kien tiegħu li l-lum teżorir tiegħi wkoll għadu magħna u qed mill-fundaturi ta' dan il-klabb ġew Birkirkara u bdew jiżdiedu wkoll ħafna l-ammont ta' membri ġieli laħaq anke fuq l-1000. Ovvjament inħass il-ħtieġa u il-pass ukoll li ħadu illi dawn il-ġiex clubs jingħaqdu fi klabb wieħed kbir. U allura hemmhekk minn is-Sersbal fis-75 ingħaqdu u ġew f'dan il-premises li qegħdin fih illum. Ovvjament 50 sena huwa tragward sabiħ ħafna, kif diġà għidtilkom ukoll aħna t-tieni l-ikbar klabb Juventus Club fid-dinja huwa tragward bellezza hawnhekk. Ġodda l-klabb apparti li daħal it-tim kollu tal-Juventus fil-passat daħlu ħafna players, ġifieri, Gigi Buffon, Conte, Trezeguet, Ferrara, David, Giuliano, Maruso, ħafna. Darba ovvjament għal din l-okkażjoni tal-50 sena sa jkollna dawn l-erba' ex-players Juventini, ġifieri Grottaglia, De Livio, Torricelli u Birindelli, u ovvjament ħan iċċelebraw il-50 sena kif jixraqu dan il-klabb, però l-iktar kif jixirqilhom il-membri tiegħi ta' dan il-klabb li kif diġà tina li l-membri huma priorità assoluta. Kif qed inti għal din l-okkażjoni ħajkolkom 4 players, 2 minnhom rebħu iċ-Champions League mal-Juventus, kienet l-aħħar tazza fl-Ewropa li konna rbaħna. Issa għandek ukoll żewġ players li baqgħu mal-Juventus waqt Calciopoli li kien żmien ferm diffiċli għall-klabb u naħseb bħalissa l-klabb għaddej minn żmien diffiċli ieħor. X'taħseb illi joffru dawn il-players anke l-partitarji li forsi speċjalment dawk li għadhom żgħar forsi jibdew iħossuha diffiċli biex xi kultant ikomplu jsegwu lit-tim ukoll. Mela, għandek ġiex players kif għattajjeb inti li rebħu l-aħħar Champions League li huma Torricelli u De Livio. Torricelli storja ħelwa warajh, Torricelli fil-fatt kien mastru daxxa. Ovvjament l-scouting tal-Juventus kienu skoprewh u mill-ewwel ħaduh magħhom u ħareġ it-talent tiegħu wara anke t-talent tiegħu. Kellek ukoll Angelo De Livio, jiena niftakar snin qabel kont iżgħar final ta' Champions League, Torricelli u De Livio fuq il-faxex ma wafqu xejn 90 minuta sħaħ, però mbagħad kien hemm l-era anke ta' Grottaglia, ġifieri Calciopoli wara Calciopoli li taw ukoll is-sem tiegħu lill-Juventus, lill-klabb Juventin. Anke wkoll Birindelli. Dawn l-4 players ukoll mhumiex players bħal ħafna players tal-lum li kienu letteralment jaraw flus biss. Ma kienu players li kienu jkunu kuntenti u ferħanin li jilbsu l-flok tal-Juventus. U ma nistax ma nistaqsikx ukoll fuq x'taħseb dwar il-Juventus bħalissa is-soċjetà iżda anke il-players li qegħdin jirrappreżentaw lill-klabb. Fuq is-soċjetà kif tkellem diġà personalment il-problema li nara jien hija mill-amministrazzjoni tal-Juventus. Fil-Juventus bħalissa aqta l-Chiellini li għadu kif daħal u ma tantx għandu sej ma hemmx nies li jifhmu fil-futbol. Inti rid ikollok nies fil-Juventus li letteralment kielu dak il-ħaxix, nies bħal Del Piero, għandek Chiellini li għadu kif daħal u għandek diversi iktar nies illi posthom għandu jkunu hemm. Rigward anke s-soċjetà, il-problema jenna s-soċjetà. Anke minfaqna ma' 300 miljun flus li fl-opinjoni tiegħi ħan nitkellem issa mhux bħala President iżda bħala supporter intefqu mod żbaljat. Jiġifieri anke ġunto li pretendejt ħafna minnu personali jien, però fl-opinjoni tiegħi ma laħaqx l-aspettattivi ta' tnej oħra li kienu moġġi u anke Marrotta. Grazzi ħafna. Nirringrazzjak.